umli, ferriħi u ġenerus, iżda fuq kollox kien altruista u jgħin lil kulħadd. Hekk kien diskritt l-eks deputat laburista Silvio Parnis mill-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Cutajar, meta it-tnejn il-Kamra tar-Rappreżentanti selmet il-memorja tiegħu wara snin twal ta' servizz fil-politika ta' pajjiżna. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Robert Cutajar fisem l-Oppożizzjoni fakkar meta hu flimkien mad-deputati nazzjonalisti l-oħra kellhom l-opportunità li jpoġġu ma' Silvio Parnis u jiddiskutu r-riformi tal-kunsilli lokali. Fil-fatt Robert Cutajar qal li Silvio Parnis kien dejjem miftuħ għad-diskussjoni anke jekk ċertu proposti kienu ġejjin mill-Oppożizzjoni u mhux mill-kamp Laburista, il-kamp li kien jifforma parti minnu Silvio Parnis. Fil-waqt li tal-kondoljanzi l-qraba tiegħu Robert Cutajar ħeġġeġ lir-rappreżentanti tal-Kamra sabiex jieħdu eżempju minnu u jifmu, jisimgħu u jattwaw il-proposti li tpoġġi l-qudiem l-Oppożizzjoni b'maturità li tirrikjedi l-politika ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li Silvio Parnis kien iġib l-ewwel u qabel kollox l-interess tal-pajjiż. Abela qal li meta sar jafu lura fl-2008 issorprendih għax dak li kien ħażin ma kellu ebda diffikultà li jgħid li hu ħażin u viċi versa. U dan baqa' jagħmlu sal-aħħar ġurnata ta' ħajtu. Robert Abela saħaq li Silvio Parnis iddedika ħajtu sabiex jagħmel il-ġid u kien jgħin lil kulħadd anke matul il-lejl. U insista li Silvio Parnis kien politiku li verament jgħix il-politika viċin in-nies. Intant fisem il-Partit Nazzjonalista waslu wkoll il-kondoljanzi tagħhom id-deputati Ivan Bartolo u Charles Azzopardi.